Propju lejlet il-festa ta' Santa Maria, George De Bono maruf pala Żiż sibni ħidoq il-mota ta' nofsinhar, mhux mill-kampnar tal-Knisja, imma mill-garax li għandu mad-dar tiegħu. George li għad 82 sena għallinna li xtara l-ewwel qampina tiegħu li kienet iżar mill-pala ta' idu meta kien għadu l-iskola. U minn hemm dejjem baqa' jżid biex illum għandu kollezzjoni ta' 15-il qampina ta' kull daqs. L-ewwel qampina li xtrajt kienet żgħira. Xtrajta minn għand wieħed minn ħalbolson ħabib tiegħi għax kienna l-iskola flimkien. U xtrajta sixpence u laqqas kelli sixpence. Jiftakar saħan sitra meta fħallija waslu set nipen ġodda u l-kappillan talbu jaqgħad grupp biex jibdew idoqqu l-nipen fejn hu dam snin jagħmel dan. Meta mistoqsi jekk il-ġirien igergrulux minħabba d-daqq tan-nipen, George qalilna li dawn mhumiex oġġett li ddoqhom spiss. Id-daqq li dawn dan ma tossax iddoqhom il-ħin kellu għaw. Għax kieku jagħmlu għalik in-nies, dawn jagħmlu sturbju ieħor ma jgħidu xejn u trakkiet wafur imma bija. Tittieħu peċenza xi kellhom it-tfol, dak mhux oġġett li toqgħod iddoqhom il-ħin kellu, dak oġġett f'xi festa. Kien hawn Sant'Anton kienu jagħmlu quddiesa kien tindoqqa. Kważi emozzjonat, George De Bono qalilna li għandu żewġ tiqniepen li wehdhom lill-Madonna. Il-Madonna ħelsetni minn ħafna disgrassi kull meta tlabta, għaddejt minn tal-mirokli. Dok t-nemminna mar-Knisja, s-sammurni ħol-ijes, ek joqodu n-tija t-nejn, ek ma joqodu x-ntija wahda u forsi uħra zejra. George għalinna li daq l-iqnipen ta' Malta kolla u kullħat jgħajatlu biex iduq ilom mal-li jarawħ. George għalinna bikburija li mal-li jara l-iqnipen qalbu t-infetax. Uċħin narruwim, qalbu t-infetax. U meta kien zejr, anka kien timmur tal-miruk li meta jkun hemm il-festa, ta' tifel li kien tindoqhom. Oh, and someone complained.